Il-Providenza, Meditazzjoni. Spiritu Santu Alla, dawwa l-sensi u kebbes il-qalb tal-iskolari ta' Ġesu Kristu. Amen. Falla hemm providenza. Infatti, mit-Testament il-Qadim, għaliex m'hemmx Alla ħliefek li tieħu ħsieb kollox. Mit-Testament il-Ġdid, itfgħu fuqu l-hemm tagħkom kollu għax huwa jieħu ħsiebkom. Mir-raġuni, hemm providenza f'missier ta' din l-art, kemm iżjed falla kawża ta' kollox. Din il-providenza falla tmiss il-ħajja temporali. Infatti Kristu qal li jekk Alla jieħu ħsieb it-tajr u l-ġilji, kemm iżjed jieħu ħsieb il-bnedmin li huma aktar prezzjużi minnhom. Din il-providenza falla tmiss il-ħajja spiritwali. Infatti Alla tal il-libnu b'vittma għas-saħħa eterna tal-bnedmin. Alla imxebbaħ lil missier ta' familja li joħroġ filgħodu kmieni biex jikri ħaddiema għall-għalqa tiegħu. Lil-mara li tfittex bil-bżulija id-drakma mitlufa. Ir-raj li jħalli d-99 biex isib in-naġa l-mitlufa. Xejn ma jiġri għad-doċċ, iżda kollox taħt il-ġudizzji providenzjali t'Alla. Infatti Kristu qal li jasfur mhux minsi quddiem Alla u lanqas ma jaqa' fl-art mingħajr il-missier tagħna tas-sema. Proponiment. Niproponi li b'vera fiduċja nistrieħ fi ħdan il-missier tas-sema u li nadurah fit-tmexxija tiegħu kollha providenza.